Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Nselmilkom. Illum għanna it-tielet program li se nagħmlu ma' Kalċidon Vella id-Deni. U illum barra li ħanisimaw silta twila kif smajna l-aħħar darba ta' program waqt l-għana, ħanitkellmu ftit ukoll miegħu bħalma smajtu wkoll. Dan jagħtik merba, aħna qegħdin nistgħu ngħidu bejn wieħed u ieħor fil-bidu tal-millenju ngħidulu aħna tas-sirklu l-ġdid li ħafna nisimgħu fuqu. U forsi l-esperjenza ta' dawn is-snin li għaddew qed turina li l-għana għad baqa' loku għaw Malta mhux xejn. Imma xorta tbaqa' ħafna xogħol xisir. Inti fl-idea tiegħek xi kemm taħseb li għandna jew x'nistgħu nibdew iktar sempliċi. X'nistgħu nagħmlu biex l-għana meta wieħed jan nibdew mill-għannejja l-ewwel ħaġa, x'jistgħu jagħmlu l-għannejja biex kemm jista' jkun daw joħorġu b'xogħol aħjar iktar milli qed joħorġu. X'taħseb? L-ewwel George insellimlek u nirringrazzjak tal-li għoġbok tistidinni. Jiena minn naħa tiegħi taf x'nista' ngħidlek illi biex l-għana tiġi l-qudiem. Wieħed għandu jikkopera mal-ieħor u l-ambizzjoni minn fuq nara għannejja trid tonqos. U jekk aħna nħarsu pereżempju lejn il-kitarristi mhux għannejja biss hux veru l-għana ma jeżistix tal-inqas ftit żmien ilu ħalli għalli ftit żmien ilu daħħalna l-għana bla kitarri, imma biċċa kbira l-għana bil-kitarri jindaq. Jien ngħid għalija l-għana bil-kitarri jogħġobni ħafna George. Għax ara kemm ngħidu bla kitarri għax dak jannu bla kitarri, jiena nismagħhom jgħidu li wieħed jisker kien u janni kif ifettellu bla kitarri ġo ħanut jew fit-toroq. Issa il-kitarristi għandna minn idoq George mhux m'għandniex. Imma laqqas naf kif naqbad infihem ruħi fuqhom għaliex jew għax ikunu mħabtin, jew għax illum il-ġurnata qishom refaw daqsxejra waħda rashom il fuq. Id-diffikultà naħseb jiena li wasal iż-żmien li kulħadd jipprova jgħid jiena fi qed nanni għalija nifsi, qed nanni biex ikun jafu bija, jew qed nanni biex forsi barra li nħu gost jiena inħajjar li nista madwar jannu. George illum, b'rispett kollu lej kulħadd anke jiena ta' ħalli ma noqgħodx nixbet il-ħadd miegħi għax jiena jekk immur x'imkien nanni u jtuni xi ħaġa ngħid għall-menu li sa nonfuq mhux se noħorġu mill-gbut. Illum kollox sar business George. Kollox. Mhux il-kitarristi u l-għannejja kollox. Għax jekk tal-ħanut jgħidlek irrid nagħmel serata l-ewwel ma tgħidlu dik sa tiġik daqshekk u daqshekk. Is-sitwazzjoni qiegħda darba daħal element ġdid tal-flus u li sa ftit żmien ilu sa naħseb jiena 15-20 sena ilu da ma kienx jidħol. Jew jekk kien jidħol kien minimu u kważi qas biss issemmieħax. Jiena milli fittixtu qaluli meta kienu għadhom qed imorru jgħannu ir-rediffusion kull ma kienu intihom nofs lira. Jekk minn issejjer żball. Dik kienet is-somma ġifieri wieħed imur iktar għal gost milli għad nofs lira. U allura la daħlu l-flus, wieħed ħajkollu ġlieda bej nanni għal flus jew nanni għal gost. Tanni għal flus. F'waqt li fil-ħanut fejn tkunu iktar tannu għal gost u mhux għal flus. Aħna qed ngħidlek George, aħna jew nagħlqu għajnejna. Jiena ninkludi ma' kulħadd tiġi ma' sħabi ta'. Aħna jew nagħlqu għajnejna u mmorru għal xejn. Jew inkella qisek timpika ma' dak li jkun tgħid jiena ma mpaxxiex. Jiena u jimra l-kexxun u jiena ħanqod nitħambaq għal xejn. Issa biċċa kbira, ħana ġur fuq l-idea tal-flus kbira, il-flus min joħroġhom tal-ħanut, min qabdek, jew inkella tiġbruhom bejnietkom. Jew inkella n-nies. Daka jekk qabdek tal-ħanut joħroġhom George. Jekk ma jkollux xi sponsor minn xi ħadd. Qed tifhem? Li kultant ikun hawn. Ejwa. Kenna ġraw daw ġifieri li nagħmlu xi serata u pereżempju jgħid li ħammurant it-tali ħajjagħmel l-sponsor.
Imma iżjed minn butu joħroġhom. Issa kif jkun ħanut li ma jkunx imexxi George. Per eżempju jew gazin ma tantx ikollu kummerċ. Jekk inkunu 8 għannejja, għax berba ma taħdimx George għannejja, 8 jridu jkunu. Biex tagħmel sa'tejn naħseb. Biex tagħmel sa'tejn, għax kif tmur fuq għannej u tgħidlu jiena ħantik 7 lira, ħantik 8, ħantik 5 u tagħmel li sa'tejn għandna jgħidlek sa'tejn mhux wisq. Allura titti ssib mbagħad hemm oħra George, bekk hekk irridu nikkopera wieħed mal-ieħor. Jekk hemmhekk darba, inti tistiden erba' u rħattu nistħallek tgħidli mara 8 bissa u għannejja, imma kinti torganizza tgħid illum stidentek daw u darba oħra nistiden l-oħrajn. Issa, problemi inti taf xi ġifieri ħajkollok ma' kulħadd. Il-min ma tistidnux. Issa inti dejjem tagħżel dawk li jkunu qabilek. Jew dawk li jkunu daqsxejn waħda aħjar minnek biex tgħid jekk kienu ma daqsi hemm daqsi, kienu bniedem naqra ta' fama jew aħjar minni, tgħid jiena passabbli għal magħhom. Biex tibbilanċjhom se. Qed tifhem? U l-chitarristi George illum ġejna f'estremità isek il-min issib. Mhux tgħid jiena ħanaħdem Peppi u ħanaħdem Gianni, isek il-min issib. M'għandekx speċi minn fejn tagħżel? M'għandekx. Li nara daqs madan ġusta li inkwitan ħafna jiena li gwardi chitarristi li daw intom bħala nnejja tagħmlu mhux iktar minn sija. U daw idu jagħmlu sa'tejn idoqqu. Naħseb hi daqsxejn ġusta li jom jindaw. George, ħanejdlek biex tagħmel sa'tejn għana bsinta. Bsina xina ġilek kumpanjajt naqra bil-kiterra u dillirju tinita, s-sewax minni ximdorri. Għax inti bniedem tal-esperjenza u tifimni bħalma jifimni minn qed jisma' dar programm li jkun dilettant bħalna. Met inti qiegħed iddoq qabdek daqsxejn tixrob. Isek l-għannej jekk ikun naqra dittur l-għannej u ma jisimakx jedda s-saħi uqot pejjeb, s-saħi uqot jixrob jew s-saqa ma' toilet. Allura l-għannej il-kitarrist għandu daqsxejn waħda s-sija tiegħu sija ta' veru. Issa ħalli nisimgħu silta li għandek dal-programma qegħdilna daqsxejn waħda kemm ilu rekordjat min qiegħed Janni u min qed idoqilkom. Daqet idoq inna Paolo Gbozin, Paolo Frendo, Gbozin mill-Marsa. Tista' tgħid kien waqaf u reġa' qabad naqra għax ġennintu biex jerġa' jiġi u kun ġennu musew koll u rġajna ħajjarnieh. Kif ġie l-ewwel darba negri mill-Awstralja. Xtaqna nagħmlu programm, Bastian qalli ġie mill-Awstralja u nixtieq nagħmel miegħu wkoll. Bastian Mikallef. Bastian Mikallef hija. U ġew bużu t-tieni bużu. U għadna monna minna d-daqxej għana flimkien. Tajjeb. Xi kemm ilu sar dan ilu? Ilu naħseb 4 snin George. Tajjeb. U hemm musea u spiru tal-azzopardi tal-gass jikkumpanjaw. Mela ħalli nisimgħuhom.
بتاع بتاع الربط ورايح نطاق عالشين والآخر ويخد سيكون الداني اشتطلت خطي غايب حبينا بينتنا بقبعوا ينحبوا والقلوب
shame. Magia arjaitet ait. Flimken het een aardappel.
Sebastian זהו שתחווה אש דיים חד נחסב שושי Australia connacha dar wahda nirtul sayro nekluf lengen
Jiena tlajt il-glorja tal-ġenna kienna wirqadna u anka xrobna u argumenti qatt ma kienna. Al-Kulajnu nales
suspiciati. كلمنا ما مغنا لبدا من كنسا لا وإلي بوس بينتنا نبقى ونزاو لا قوار ينسى Mela, hawnhekk Deni aġa fakkarna minn qed idoqqilkom u minn kontu qed intannu. Hemmhekk kien qed idoqqilna Prim Paolo Bozin, konna ħajjarnieh biex jerġa' jdoqqilna. Kien jiġi Musja u kien jgħidli xi ħanħajruh daqsxejn, kien jgħidli għaliex b'rispett kellu lejn daqqa l-oħrajn, kien jgħidli miegħu biss nieħu piċċer indoq miegħu ma nofs il-lejn. So. Oh, Spiru, għad soppardi, aħna nsibuhom tal-gas. U Musja qasa tal-Lusi. U għannejja, Mikkel Bonni ċinnegli, kif ġim l-Australja dak. Bastian Mikallef, l-lum jgħat l-Australja. U jiena u l-Bużu, ġew Bużuttin. So, issa hawnhekk battqu intom żewġ suġġetti differenti. Inti u l-Bużu qegħdin dannu fuq l-għana u minnu żejr minnu kbir, jew minn għandu żmien m'għandux. U Bastian u n-negli qabduha fuq wieħed għax jafu ma jafux għax huma mhumiex. Fl-istess ħin mhumiex żewġ suġġetti l-bot minn xulxin. Imma tiegħu tal-Bużu s-suġġett kien li pereżempju l-għana ma nixtiequx tmut, jien ngħidlu ma wieħed m'għandix teħel mija u jgħidli tinsix li wieħed tuffi ħassallek kennestru sħiħ, daka l-eżempju ġifieri li wieħed xista jagħmellek għannej. U jien ngħidlu jekk ma jridx jisma' mbagħad aħna laqwa li nibqgħu maqudin aħna għax il-ħażin mbagħad għandek is-sensu twarbu lem. U l-oħrajn kienu ħbieb l-Awstralja ħadu pjaċir b'xulxin hawn. U bħal fatta beqgħu b'dik il-mentalità ta' bejniethom li jibqgħu jirrispettaw il-xulxin. Pero Bastian kien għadu kif ġie minn l-Awstralja. Mhux Bastian, in-Negli. In-Negli. Bastian illum illum il-ġurnata qiegħed hemm. Sewa. Allura il-relazzjoni ta' bejniethom kienet li wieħed kien Malta u kien l-Awstralja ma tiltaqgħu. Sewa. U ħadu pjaċir b'xulxin. Sewa. Issa hawnhekk fiż-żewġ gruppi li żewġ pari li kontu biex ħadd minnkom ma qatt jiġbed seq ieħor sempliċement qattu tikkummentaw. Nikkummentaw eħe. Sewa, imma l-għana mhux dejjem hekk. Le. Ifimni, dina
Per eżempju, ħarġek, għax ġiri niċċajtaw ma' xorxin u koll, u ġiri ikun hemm xi verità wkoll. Ma nsemmu xejn tgħid illum ngħidlu dak, jew jgħid illum ngħidlu dani, u jarfaħilek għalem, jew int tarfaħilu għalem. So, ġiri kun hemm serati fejn toħorġu feroċati għal xulxin? Mhux għalhekk għatlek fil-programmi ta' qabel dad-delizzju ġegdek mal-akbar ħbieb. Għax xi kultant. Qed tkun isek kif ngħidu aħna l-Maltin, trid tikdem idek u ma tistax. Issa rigward din is-serata wkoll, oġobna ħafna il-mod li inti minn banda qed tgħidlu x'nistgħu nagħmlu. U l-Bużu qed jgħidlek imma x'inhu, mela kont qegħdin tieħdu għalkemm l-istess suġġett u qed jieħu mod, u qed tieħu naħa l-oħra, tħallsu l-istess ħaġa jsek għandek ġieġa, imma wieħed iħares minn fuq l minn taħt. Issa da ma jkunx hemm ftehim qabel? Xej George ma kien hemm inti taf li ma niftehmux aħna u jiena nħoss li dawn l-erba' kelmiet li għadna jien l-Bużu minn ħajjisma' nħoss li ma għadna xi ħażin. Rigward l-għana dejjem hu biex nibżgħu għalija l-għanu. Mbagħad minn ma jridx jisma' George. Ma intom qed intannu għalikom biss? Jew għal min? Le, ifimni, da qed tanni u fejt bħal meta tgħid mort għall-kaċċa, jekk sparajt la safar kienu f'qatta, min jintlaqat hu. Issa però imma inti għandek titħares lejha dil ħaġa minn xi ħadd. Għandek għannejja li qegħdin jisimgħukom. Għandek dilettanti li jisimgħukom ukoll u għandek oħrajn li għalkemm lana forsi ma jħobbux jgħidu jara daw. Mela minġillitu kol bejnietom. Jiena għal minn ma jifimx u jisma' dal-programm, aħna mhux niġġieldu, aħna ġieli nabbażaw fuq il-verità u ġieli nibbażaw fuq il-fantasija. Fantasija. Allura issa jekk ikun hemm xi ħadd li jkun jieħu għali ħax ikollu xi ħaġa, jekk ikun moħħu tajjeb għandu jgħid jew qed jgħidu sew, nkella mbagħad dak affarijiet Ġorġu. Issa l-aħħar ħaġa dwar is-sena l-ħin. Kontu erbannejja. Min minnkom kien iktar wieħed avvanzat hawnhekk fi żmien? Bastjan. Bastjan, dak ġifieri ilu ħafna janni? Bastjan ilu janni, ilu naħseb 30 sena janni Bastjan. U l-inqas wieħed kont inti allura? Jew jien jew il-Bużu. Sewa. Imma allura l-esperjenza dana li ġibu iktar ma tgħanni jew inkella kemm ikollok żmien? Le, iktar ma tħaddem moħħok. Sewa. Għax x'jiswa li tkun għandek iż-żmien u moħħok ma tiftħux. Ġifieri allura però xorta inti trid tipprattika għax inkella. Jekk ma tipprattikax George, ma tistax toħloq. Għax inkella jisek speċi oġġetti tilqu jitilqek. Ma fil-kas tal-għana, mux ikbis, fil-kas toqgħod attent. X'intqal fi programmi jew inkella f'serati ta' qabel, jien naħseb inti l-ewwel wieħed tismagħhom kollha l-programmi sa fejn tista'. Kważi. Biex tara x'qed jingħad, x'qed isir. Jiena nismagħhom. Imma naħseb iktar kważi jinteressa lilkom bħala għannejja u bħala kitarristi li tisimgħu x'qed jintqal fl-għana, x'qed jintqal fuqkom, x'ħaddieħor x'qed jgħid fuq ħaddieħor biex intu żomm ruħek aġġornat. Dejjem aġġornatu. U jekk hemm xi ħaġa li jaqbillek tisma' hija jew ir-radju jew it-television. M'hemmx fejn iddur u tkun is-serata li tista'. Jiġifieri bħala television ma jissejjaħ kulħadd, bħala radju kulħadd, imma mbagħad hemm waħda importanti li fis-serati tal-ħwienet jew inkella fejn tkunu mhux kulħadd jista' jiġi. Allura dik forsi d-differenza li tagħmel bejn dilettant akkanit u bejn min jisma'kom biex ikun sema'kom. Min ikun dilettant imur jisma' ħarana. Min ikun dilettant imur jisma' ħarana fil-ħwienet, jekk ikollu ċans. Però min ikun janni, Ġorġu ma jkunx mistieden. Jekk ikun kif naqbad ngħidlek, jew jgħid jiena ħammur biex noħoġ fl-ixken berra, nkella jgħid jiena ma sammur xejn ma jinteressanix. So, maġġeri, aħna ninfusaw għax il-ħin qed jafas u qed jafas, nina ningrazzjak, ningrazzjaw kol is-semmija tagħna u nistedinkom għal programmi ieħor mad-deni kalla jrid il-ġimgħa d-dieħla.
Smajtu Tisqifa għall-Lana Tana, intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.